L-espert forensiku John Ellul fisser l-operazzjoni konġunta li saret kmieni tnejn filgħodu mill-forzi tal-ordni fil-Menqa l-Marsa bħala waħda kkoordinata u frott l-armonija li teżisti bejn il-korp tal-Pulizija u l-Forzi Armati Maltin. Mistoqsi dwar l-arrest tas suspettati, Ellul li kellu esperjenza twila fil-korp spjega kif l-Armata u l-Pulizija attakkaw il-maħżen fl-istess ħin. Dan sar sabiex ikun hemm element ta' sorpriża u bekk is-suspettati ma jkollhomx ċans jarmaw ruhom jew jaħarbu. Però jidher ukoll illi daw kienu simultaneous, voldiri l-attakk sar kemm l-art u kemm il-baħar fl-istess ħin. Ellul sostna wkoll li minħabba l-koordinament li kellu jsir sabiex twettqed din l-operazzjoni komplessa, kemm is-soldati kif ukoll il-pulizija li wettqu l-operazzjoni studjaw fid-dettall kif kienet imqasma l-istruttura minn ġewwa. Però fl-istess ħin, min-naħa l-oħra nafu illi kien hemm il-koordinament tal-pulizija tantu hekk jaslu żewġ vannijiet illi mill-mod kif kienet ikkoordinata tlieta fil-fatt, kif kienet ikkoordinata l-operazzjoni anki sar qisu tipu ta' drills minn qabel li dan juri effiċjenza kbira ta' kif ġie pjanat ħanejdu hekk l-assalt fuq dan il-post partikolari. L-assalt mill-baħar kien wieħed importanti hekk kif il-maħżen jinsab biswit il-port il-kbir. L-għan tal-operazzjoni kien li jiġi ċirkondat il-bini sabiex ħadd ma jkun jista' jaħrab. Kien għalhekk li żewġ gruppi ta' soldati mill-Forzi Armati għamlu l-avvanzi tagħhom min-naħa tal-kosta. Ir-raġuni li qed naraw mill-baħar il għaliex l-angolu ta' mal-baħar ma kienx protett u l-uniku mezz allura biex wieħed joffri l-effett jew jassigura illi jkun hemm iċ-ċirkondazzjoni kollha kien illi jaslu minn dik in-naħa mill-baħar. Il-helikopter kien biċċodda importanti wkoll waqt l-eżekuzzjoni ta' din l-operazzjoni. Ellul spjega kif permezz ta' thermal imaging cameras li kienu armati apposta setgħu jipprovdu l-pożizzjoni eżatta ta' kull persuna ġewwa l-binja. Apparti hekk, il-helikopter seta' jintuża wkoll f'każ ta' kontinġenza kieku xi ħadd prova jaħrab minn fuq il-post. Jista' jkun f'operazzjoni bħal din ikollok li xi ħadd jaħrablek. U allura il-helikopter mill-għoli peress li għandu viżibilità ħafna ikbar mill-bniedem li jkun fuq l-art, allura jkun jista' jagħti informazzjoni dak il-ħin stess lill-operaturi li qegħdin fl-art kemm lill-armata u kemm lill-pulizija u jindikalhom eżatt dik il-persuna fejn sejra. Mistoqsi dwar l-opinjoni tiegħu dwar din l-operazzjoni, Ellul qal li r-relazzjoni bejn l-armata u l-korp tal-pulizija qatt ma kienet daqshekk b'saħħitha daqs kemm hija llum. U hawnhekk jidher li l-armonija li hemm kemm bejn il-pulizija u l-armata hija waħda naħseb li qatt ma rajna bħala. Jien għamilt 25 sena fil-pulizija u qatt ma naf li kien hawn livell ta' armonija bħalma għandna llum.